Il-pilloli in kwistjoni huma Lyrica ta' 56 kapsula tal-25 mg l-waħda. Jintużaw kontra l-uġieħ fin-nervituri. Sa ftit ta' żmien ilu dawn il-pilloli kienu jinbiegħu għal 107 euro. Illum qed jinbiegħu għal 75 euro. Minkejja dan it-tnaqqis fil-prezz iżda jirriżulta xorta li l-prezz ta' dawn il-pilloli f'Malta għadu ogħla minn kemm huwa f'7 pajjiżi Ewropej. Fil-fatt f'pajjiżna il-Lyrica jinbiegħu darba u nofs aktar minn kemm jinbiegħu bħala medja f'7 pajjiżi oħra Ewropej. Waqt li f'Malta l-pilloli Lyrica jinbiegħu 75 euro, fil-Ġermanja jinbiegħu 55 euro, f'Ċipru fl-Italja 23 euro, fid-Danimarka jinbiegħu għal 22 euro, fin-Norveġġja jinbiegħu 20 euro, fi Franza 19 euro u fil-Portugal 15 euro. Dan ifisser li fl-Ewropa dawn il-pilloli qed jinbiegħu bejn 20 euro u 60 euro irħas minn Malta. Sentejn ilu l-Ministru Joe Cassar kien qal li qed issir evalwazzjoni teknika biex il-pilloli Lyrica ikunu introdotti fil-formularju tas-servizzi governattivi tas-saħħa biex imbagħad jingħataw lill-persuni intitolati għalihom. Iżda minn dak iż-żmien baqa' ma sar xejn. Analiżi li saret fl-aħħar jiem tal-prezz ta' 9 mediċini minn 12 li roħsu f'pajjiżna matul din is-sena turi li l-prezz f'pajjiżna xorta għadu ogħla sew minn kemm huma f'pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Fl-istess ħin fil-pajjiżi Ewropej fejn il-mediċini huma orħos minn ta' Malta, il-pagi huma ogħla minn dawk ta' pajjiżna. Fil-fatt id-dħul medju fis-sija f'pajjiżna huwa 15 euro anqas minn kemm huwa bħala medja fiż-żona euro.